bis-siġar u l-olli immur sabiex naqla lejxin spiċċaw l-ulied jaħdmu fl-ibliet l-aħħar bidwi f'witi l-asel jinżu f'witi l-asel f'dawk il-ġranet sbieħ nisa passiġġati jiġu għal-mistrieħ rabas dingat biss riservat għall-isniter u il-klib tal-kaċċatur żmien il-gamin wara l-moħrit naħdem fi-skiet l-aħħar bidwi f'witi l-asel u jien. Kien staġun xott kemm batal frott u għal-ħidmiti xi prezz dawn l-aħħar jiem kont ftita jien wara l-moħrit naħdem fi-skiet l-aħħar bidwi f'witi l-asel